Pajjiżna jeħtieġ li jinvesti f'turiżmu ta' kwalità u f'turiżmu li huwa sostenibbli. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt konferenza fejn ġie ppreżentat servej fuq l-andament tar-ristoranti u l-lukandi matul it-tieni kwart ta' din is-sena. Waqt id-diskors tiegħu il-President tal-MHRA Tony Zara qal li pajjiżna jeħtieġ li jiffoka fuq turisti li l-aktar jikkontribwixxu fl-ekonomija ta' pajjiżna. Dan fil-waqt li wissa li jekk se jkomplu jiżdiedu t-turisti pajjiżna se jaffaċċja aktar problemi milli diġà għandu. F'kummenti ma' Net News il-President tal-MHRA Tony Zara qal li minkejja ċertu sfidi li qed jaffaċċja s-settur il-lukandi u r-ristoranti bħalissa għaddejjin b'ritmu tajjeb. Juri illi l-lukandi kellhom sitwazzjoni tajba ħafna dis-sena aħjar milli konna fis-sena l-oħra u bajna għaddejjin b'ritmu tajjeb. Matul din il-konferenza ġiżvelat li għalkemm żdiedu t-turisti kumparat ma l-istess perjodu sena li għaddiet, l-ammont ta' persuni li jibbukjaw akkomodazzjoni f'lukandi ta' 4 jew 5 stilel naqas bi ftit li jfisser li t-turisti li qed jiġu f'pajjiżna qed jippreferu joqogħdu f'butik hotel jew appartament. Is-servej juri kif il-ġranet ibbukjati f'lukandi ta' 5 stilel naqsu b'3.7%, dan fil-waqt li dawk f'lukandi ta' 4 stilel naqsu b'0.9%. Intant is-servej wera kif matul it-tieni kwart ta' din is-sena ġew kważi 1 miljun turist f'pajjiżna bżieda ta' 152,000 persuna.